Waqt konferenza tal aħbarijiet fil-ristorant prominenti fil-Valletta Waterfront il-Ministru għal-Ekonomija il u individu, privata, l industrija Silvio Xkembri, ħabbar il-premijiet li nataw li l lanxar individu u assoċazzjoni privata fil-premju tal-propieta intellettuali għal-din s-sena. Propieta intellettuali ti għal prodotti u xolijiet madwarna li huma frott ta' moħil il Id-drittijiet motija mill-istat fi tal-propieta intellettuali pal drittijiet tal-autur, trademarks u disinni reġistrati. Il-premijiet huma asma ferba kategoriji li huma premju għal-inizjattiva kreativa, premju għal-inizjattiva xentifika, Premju għal-inizjattiva teknoloġika u Premju għal-inizjattiva ta' innovazzjoni emergenti. One News kellem mawħut minn Rebiħa Fostom, Ruth Frendolin, ja rappresentanta tal-Assoċjazzjoni Right Deal, li ġiet fit-tini bil-ktib interattiv għat ad fall blisem ta' tlet xewqat, fej serjiet asmu fl-iskejjel fil-ġimat li ġejjin. Storja verament gustuza fejn etna l-mutfall li għandu mineta eżajra jibdew jamlu l volontarjat fi bim born xrebaħ premju marbut ma' ideja xjentifika. U bil-proġett tijaw favur klima aħjar u dinja ħilsa mit neġis. U propru propru il-framework li krejajt jaqat dawn il-proġetti kolla biex fl-ħar mill l-ħar etni kontribuxu għal-klima aħjar u ambjenta aħjar għal kolħad. Il-Ministru Silvio t-kellem dwar kif minkien l isfidi sfidi tal-pandemija. Il-Ministru għall ekonomija u l-industrija rali kompli saħħaħ l-inizjativi tal-protezzjoni tal-propieta intellettuali li għandhom iwaslu għal-bini ta' ekonomija li t l-ħsib innovativ, kreativ, prodotti xjentifiċi u xolijiet artistiċi. Saha li jeħtieġ ikun hawn iżjed dwar il-kunċett li wieħed ikun is-sit tal-ideat tiegħu permezz ta' sistemi ta' protezzjoni għall-proprjetà intellettwali. Però jridkun hemm iktar fuq u kien għalhekk li llum ħabbart ukoll li immedjatament ħatibda kampanja edukattiva ta' promozzjoni fuq livell nazzjonali, però li tibda wkoll min qed jgħid fuq livell edukattiv fuq livell ta' skejjer. Ħalli minn hemmhekk kultura wkoll koll tal pajis li dak li jkun ideja li joħroġ bi innovativa jirreġistra ħalli jkun l-owner ta' dik l-idea.